Iż-żwieġ bejn koppji tal-istess sess huwa biss karta strazza tal-Gvern. Iddikjara dan is-saċerdot Fr David Muscat li f'ħafna okkażjonijiet der imur kontra il-kelma tal-prefetti tiegħu u ħareġ jitkellem fuq bosta kontroversji li jmorru kontra dak li jgħidu huma fuq il-programm li xandar fuq diversi mezzi tal-midja soċjali bl-isem ta' il-Podkast. Is-saċerdot ikkwota u sejjaħ l-omosesswalità bħala diżordni oġġettiv. Kien l-importanti li fil-Knisja mill-għadba l-ġewwa mit-suntir il-ġewwa ma jindaħlu lix. Jien dik li interessani wara kollox, iż-żwieġ tagħhom huwa karta strazza tal-Gvern jagħmluh fejn iridu. Jien l-għar jekk daw jiġu fil-Knisja u jimponuli li jridu wkoll ir-rit reliġjuż hemm ġew li xi darba ħajidħlu ta' vendikazzjoni ħajidħlu. Għax da qabel ma jidħlu fil-knejjes tagħna fuq it-tapit l-aħmar taħt il-ħarsa tal-vari tagħna u l-inkwadri tagħna għadha bussa jqogħdu kwieti. Filwaqt li beda jikkwota d-dottrina u t-tagħlim tal-Knisja u b'referenza żwieġ bejn koppji tal-istess sess, Dun David Muscat għalli Alla ma jistax ibirek id-dnub. Il-qassis li rajnieh ukoll jitkellem f'attività tal-partit tal-lemin estrem ta' Normal Lowell kien kostret jgħid ukoll li l-ittra apostolika Amoris Laetitia tgħidlek li l-gvernijiet li qed jippruvaw idaħħlu l-unjoni ċivili u ż-żwieġ omosesswali qed jagħmlu vjolenza fuq is-soċjetà. L-intervista wrid biċ-ċar kif is-saċerdot donnu għaddej b'kampanja kontra l-persuni LGBTIQ fejn kienu stess li ammetta li maż-żmien wara li xi darba kien liberali issa ħrax kontra l-omosesswali. Jien biż-żmien ħraġt ħanejtek kontra l-LGBTQ lobby. Għax il-ħerba li rajt li jagħmlu daw fis-seminarji u fl-ambjenti ekklesjastiċi il-gejs, il-ħerba li jagħmlu inkluż daw l-abbużi kollha, tal-biża'. Ġifieri inti tibda taraħ il-frott ta' din id-diżordni. Hawnhekk il-qassis donnu tax xifhem li l-abbużi sesswali minn persuni reliġjużi seħħew għax huma omosesswali. Fl-intervista s-saċerdot ħada wkoll qattabla ħabel kontra dawk li jmexxu l-Knisja f'Malta, fosthom l-Arċisqof Ċikluna u anke kontra ħutu is-saċerdoti. Ejda ċar, eċċellenza, mhux toqgħod iddur mal-lewża, mhux tibgħat fuq it-televiżjoni saċerdoti li jituk l-impressjoni li t-tagħlim ta' Knisja fuq din it-tema huwa mod, mentri fil-fatt mhuwiex.